F'Malta Għawdex preżentament għandna 40 ċentru minn fejn in-nies qed jiġu mlaqma kontra l-COVID-19. Tħabbar dan waqt żjara lid-Deputat Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa Chris Fearne u l-Ministru għall-Edukazzjoni Justyne Caruana għamlu fiċ-ċentru ġdid tat-tilqim fl-MCAST f'Raħal ġdid. Hawnhekk il-Ministru għas-Saħħa spjega li l-għan tal-Awtoritajiet tas-Saħħa huwa li kemm jista' jkun malajr numru kbir ta' nies ikunu ħadu l-vaċċin. B'hekk il-biċċa kbira tal-popolazzjoni Maltija tilħaq l-immunità għall-virus sal-aħħar tas-sajf. Dawn il-ġranet ftaħna numri ta' ċentri kbar tat-tilqim fosthom da tal-MCAST kif ukoll ċentri oħrajn madwar Malta u Għawdex biex b'hekk nkomplu t-tilqim kollu li jasal f'Malta inwassluh għand il-poplu tagħna. Rridu nibqgħu attenti, rridu nibqgħu dixxiplinati, rridu nibqgħu responsabbli sakemm ikunu laqamna biżżejjed nies imma mixjin fid-direzzjoni tajba u dalwaqt dal-maltemp jgħaddi minn fuqna. Minn barra ċentru kbir tat-tilqim fl-MCAST u ieħor fl-Università ta' Malta hemm ukoll ċentru fil-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u ċentru fil-Barracks tal-Forzi Armati ta' Malta f'Ħalluqa. Min-naħa tagħha l-Ministru għall-Edukazzjoni Justyne Caruana qalet li l-Ministeru qed jaħdem sinerġija sħiħa mal-Ministeru għas-Saħħa fil-kampanja tat-tilqim nazzjonali fejn qed jiġu offruti wkoll postijiet tad-Dipartiment tal-Edukazzjoni.